tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U għata pjaċir kbira li niċċelebra din l-Ewkaristija, din il-Quddisa tat-tielet ħadd tal-Avvent mill-parroċċa Għażiża ta' Ħalaxa. Insellem lill-Kappillan u l-Kleru lill-komunità kollha. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa tal-passjoni u l-mewt il-qawmien mill-mewt ta' Ġesu. Iben Alla li twelit minn xebba u sirt ħuna mulej ħnina. Iben il-bniedem li tafu taħder in-natura tagħna dajfa l-bnedmin. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Iben il-kbir tal-missier li salva l-ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int taf bliema fedeltà il-poplu tiegħek qiegħed jistenna il-festa tal-miliet. Għatina nitolbuk li seħinna naslu għallena bla qis li nġarbu fit-twelid ta' sidna u li b'qalb ferħana niċċelebraw dejjem b'solennità qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ħajfirħu d-deżert u l-art maħruqa, ħajifraħ ix-xari u jwarrat bħar-ranċis. Ħatifraħ fuq li tifraħ, taqbes u tanni. Sebħ il-Libanu jingħata lila, il-ġmiel tal-Karmel u ta' Saron. Qatt jaraw is-sebħ tal-mulej, il-ġmiel ta' Alla tagħna. Qawwu l-idejn mitruħa, saħħu l-irkubtejn imreda, ejdu lil dawk b'qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila la tibżawx. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas, il-ħlas ta' Alla wasal, u stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu widnejn it-torox, imbagħad it-sob jaqbeż bħala żiela u l-sin l-imbikma jinħal bil-ferħ. Jerġgħu lura l-mifdijin tal-mulej u jidħlu f'Sion jgħidu bil-ferħ, ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħ u lena jigżbu u jgħajbu s-swiet il-qalb u l-krib. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ejja mulej ħassalvana. Flimkien ejja mulej ħassalvana. Il-mulej iżomm kelmtu għal dejjem, jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjassrin. Flimkien ejja mulej ħassalvana. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej jerfa' lill-milwijin, il-mulej iħobb lill-ġusti, il-mulej iħares lill-barranin. Flimkien ejja mulej ħassalvana. U jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Flimkien ejja mulej ħassalvana.
Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħuti stabru sa ma jasal il-mulej. Ara, il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna l-frott ta' żiż tal-art sa ma jieħu x-xita bikrija u oħra. Stabru intom ukoll, qawwa qalbkom għax il-midxja tal-mulej hi fil-qrib. Tgergrux kontra xulxin ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Araw, l-imħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb. Bħala eżempju ta' tbatija u sabar ħuti, ħudu l-profeti li tkellmu f'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. L-ispirtu ta' Sid il-mulej fuqi għax il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġwanni li kien fil-ħabs sema bl-emejjel tal-Messija u bat għandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qallu: Intu huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Ġesu jieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw it-sopop jimxu, il-lebrużi jfiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelju jixxandar lil foqra. Ħini hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Meta dawk telqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Qasbat ix-xejjer mar-riħ? Xi ħriġtu taraw? Raġel li jibes fin? Dawk li jilbsu fin fil-palazzi tas-slaten issibuhom? Mela xi ħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi, xi ħaġa iżjed minn profeta. Danu li fuq hemm miktub: Ara, jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost tuliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista, u b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna ta' smewiet u akbar minnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Ġwanni jibat domanda li hija twali ħafna. Jibat 2 mid-dixxipli tiegħu għax ma jistax imuru qiegħed fil-ħabs. U lil Ġesu jagħmillu din il-mistoqsija: Inti huwa dak li għandu jiġi
jew nistennew il-ħadd ieħor. U din il-mistoqsija toqgħod ħafna f'dan iż-żmien tal-Avvent li smajna kemm il-darba huwa żmien ta' stennija. Ta' min nistaqsu lilna nfusna? Aħna lil min qed nistennew? Nafu lil min qegħdin nistennew b'dan l-Avvent? Inti huwa dak li għandu jiġi? Jew nistennew lil ħadd ieħor? Ġesu inħossu id-dawar naqra domanda fuqna. Jgħidilna imma intom tafu min għandu jiġi tafuni lili. Jew qegħdin tistennew il-ħadd ieħor? X'idea oħra li għandkom. Kultant ninnota fuq il-medja tagħna anke barra minn Malta xi intervisti f'dawn iż-żminijiet ma' tfal tagħna. U jgħidulhom inti xi tħobb fil-miliet? Ir-rigali. Xi tħobb fil-miliet? Id-dwal sbieħ. Xi tħobb fil-miliet? Il-parties. Imma ta' min nistaqsu lilna nfusna dan kollu għal xiex? Għal xiex aħna fil-miliet kalla jrid se nirċievu xi rigali oġobna? Għaliex nagħmlu tiżjien sabiħ fid-djar, fil-pjazzett, fil-knisja? Għaliex? Għaliex nagħmlu l-parties? Għaliex? Lil min qegħdin nistennew? U nieħu pjaċir li t-tfal tagħna li żgħażagħ jgħiduli mhux it-twelid ta' Ġesu Fader. Imma aħna nafu min hu Ġesu. Araw kif jirrispondi Ġesu lil Ġwanni l-Battista li jgħidlu imma inti dak li qed nistennew jew ma naħlux żmien noqogħdu nistennew il-ħadd ieħor toqgħodx tinkwieta, jekk mhux inti dak li qed nistennew il-ħadd ieħor. Ġesu jindika dak li kien qiegħed isir permezz tiegħu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu għal ġid tal-poplu. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jfiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelju jixxandar lill-foqra. Din ir-risposta ta' Ġesu nistgħu ngħidu li hemm fi ftit kliem ħafna minn dak li jagħmel u għallem Ġesu. Għaliex kull ħaġa li jsemmi nistgħu naqduha ma' storja, ma' rakkont li nsibu fil-Vanġeli. Fl-istess ħin hija wkoll konferma li l-profezija sabiħa li smajna fl-ewwel qari mill-profeta Iżajija qiegħda isseħħ. Mela jekk qegħdin iseħħu l-wegħdiet jingħu dak li nista' nagħtikom il-ferħ ta' vera. X'aħna semmejna affarijiet, ir-rigali, id-dwal, il-parties li b'xi mod jesprimu il-ferħ. Jiena nagħtik rigalu naqsam il-ferħ tiegħi miegħek u nagħmlek ferħan jew ferħana. Niċċelebraw, indawlu u nżejnu l-ambjenti tagħna għax qegħdin nifirħu. Anke jekk nkunu għaddejjin minn momenti diffiċli, għalina l-miliet jiġi bħala dawl fid-dlam. U hekk ukoll nagħmlu l-parties huma sinjali ta' ferħ. Ġesu qed jgħid ħalluni naqsam magħkom dan id-don sabiħ tal-ferħ. Llum aħna s-saċerdoti nilbsu dan il-kulur nilbsuh darbtej biss fis-sena biex propju niċċelebraw dan il-messaġġ ta' ferħ. Isimgħu x'jgħid Iżajija. Jerġgħu lura il-mifdijin tal-mulej. Jitlu f'Sion jgħidu bil-ferħ. B'ferħ ta' dejjem fuq rashom.
il-ferħ u lena jiksbu u jgħajbu slim il-qalb u l-krib. Din il-weda tal-profeta miktuba fi żmien diffiċli ħafna għal poplu ta' Iżrael hija weda li il-Messija bil-fejqan li se jġibilna bir-rebħa tad-dal fuq id-dlam se jġib ferħ li ma joħodunna ħadd. Imminnhom hu stess jgħid nagħtikom il-ferħ tiegħi. Mhux kif tagħtihulkom id-dinja. Il-ferħ li nagħtikom jien ma joħodulkom ħadd. San Ġagbu jagħtina riċetta ħelwa għal dan l-avvent hux żmien ta' stennija. U fil-qari bil-Malti nużaw ħafna l-kelma sabar, paċenzja, imma wkoll tama. Il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna il-frott għażiż tal-art. Min għandu xi jalqa' ċkejkna mqarġnien imqalqa srija ċkejkna, il-koll kemm nafu kemm trid paċenzja, kemm trid stennija u kemm ukoll qtih ta' qalb. Tiġi x-xita tbirek l-Alla, jiġi r-rieħ kiesaħ tgħid se jaħraq li kollox. Minflok ix-xita tinżel is-silġej se jtqattali l-weraq kollha, se jħarbat li kollox. Fis-sabar hemm ħafna paċenzja, imma wkoll hemm ħafna tama. U dan l-ispirtu li bih nistennew il-Ġesu. U għalhekk min għaddej minn xi mument jiebes fil-familja, fuq ix-xogħol, ejjew niftakru fis-sabar tal-bidwi u nistennew il-mulej bit-tama qawwija li m'għandniex għalfejn nistennew il-ħadd ieħor. Il-mulej bir-raġun ngħidulu mulej. Inti wadak li għandu jiġi biex jagħtina l-ferħ vera jew nistennew il-ħadd ieħor. Inħabtu bib ieħor. Illum il-mulej jistaqsina. Intom tafuni li ġej fil-miliet jew tistennew il-ħadd ieħor. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'omm il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Marija u ta' San Ġwan Battista, dak li l-mulej sejjaħlu wieħed mill-iżjed kbar fost uliet in-nisa biex aħna nistennew lil mulej u lill-ebda persuna jew ħaġa oħra. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja ninaqdu mal-qdusija tiegħu l-Papa Franġisku, għal paċi fid-dinja b'mod speċjali l-paċi u l-ġustizzja fl-Ukrajina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min qiegħed fuq is-sodda tal-mart, jew inkella qiegħed ibati s-solitudni l-ansjetà.
biex il-mulej jatina faraġġ, sabar, tama u paċenzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dak kollu li jferraħna f'dan l-istaġun sabiħ, ir-regali, it-tiżjin, il-parties, innatuh is-sens veru tiegħu li ċċelebraw li qegħdin nistennew u nilqgħu fostna lil Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew insellmu lil Marija bit-talba li għalmitna l-Knisja. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li int waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nirrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li ntejjejt minn qabel. U fetħinna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu, nisbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema,
intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu minn dal-ħobs, kull darba li nixorbu minn dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Kull darba li niklu minn dal-ħobs, kull darba li nixorbu minn dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Sa ma tiġi, sa ma tiġi, sa ma tiġi, o mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobbżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. in the
Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex b'din il-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal-festa li ġejja bi Kristu Sidna. Amen. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil kappillani l-kleru lilkom il-koll tal-preżenza tagħkom illum insellem il-parroċċani kollha tal-parroċċa ta' Ħalaxa u l-kull min qiegħed isegwina permezz tal-midja soċjali. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Infaħru lil Marija, l-om tal-Alla u tal-bnedmin, nannula l-isbaħanja bil-ferħ ta' qlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Int nisbaħ fost il-ġieli li jamru fil-widin, il-ġmil tal-bjuda tiegħek u l-għaxqa ta' kull żmien. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. M'hemmx warda ġewwa l-ġonna, m'hemmx kelba fis-smewit li ġmiel